20,000 tifel u tifla fl-iskejjel primarju u sekundarju f'pajjiżna qed jiġu ttestjati għall-marda tas-coeliac biex jekk tinqabad kmieni tkun tista' tiġi trattata b'mod aktar effettiv u mingħajr wisq tbatija. Dan permezz ta' test sempliċi li jista' jevita proċeduri invażivi. Il-Kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, Barbara, jispjega li dan it-test qed isir bħala parti mill-proġett ITALIA-MALIA li qed isir b'kollaborazzjoni mal-Universitajiet ta' Messina u Palermo. Aħna ndunajna li fl-Ewropa l-ogħla każijiet ta' dan il-kondizzjoni hija f'Malta u fl-Isqallin, tajjeb? U r-raġuni ta' dija li x'din tista' tkun ġenetika bħala l-kawża tagħha. U qed nindunaw li l-provenjenza tagħna l-Maltin ġejjin mill-Isqallin. Is-coeliac hija kundizzjoni fejn persuna ssir sensittiva l prodotti tal-qamħ bħal glutina. Meta wieħed jibqa' jieħu l-prodotti u jkun coeliac ikun qed jagħmel ħsara kbira fil-mustrana l-kbira. Għaldastant dan it-test qed isir feta bikrija fuq Bniet u subien ta' bejn l-4 snin u tnax-il sena. Ta' dik l-età t-tfal diffiċli biex jibdew jgħidulek preċiż qegħdin iħossu, is-sintomi jkun jistgħu jkunu għadhom daqsxejn ħfief. U l-ħsara fil-musrana tiġa tkun qiegħda ssir. Allura bdejna nieħdu dik l-età għaliex anke ta' etajiet kbar l-adulti tiġa jkunu qed jiġu ħossu das-sintomi u jiġu għat-test. Dik l-età nibdew naqbduhom minn età kmieni. Juanita Muscat, uffiċjal tal-proġett, spjegat li t-test qed isir fl-iskejjel għall-benefiċċju tat-tfal. Iżda biex isir il-ġenituri jridu jimlew kwestjonarju bid-dettalji tat-tfal, jiffirmaw iċ-ċertifikat tal-kunsens u jibatuh lura l-iskola. Ħajkollhom prick test jgħidulu sew bażikament jitaqbulhom tikka żgħira subajhom bi clicker, joħorġulhom qatra demm, u mbagħad għandna test fejn jitfgħu din il-qatra demm u minn dat test joħroġ jekk jistax ikun li hemm kundizzjoni ta' coeliac disease jew le. Jekk jirriżulta li xi tifel jew tifla huma coeliac, tiġi provduta lilhom dieta ideali mingħajr ċertu prodotti li jagħmlu ħsara fil-mustrana l-kbira. L-informazzjoni kollha se tkun ipproċessata fl-Isptar Mater Dei. Fil-każ li xi tifel jew tifla jinstabu pożittivi għat-test jew ikollhom lista abbondanti ta' sintomi li huma relatati ma' din il-kondizzjoni, Mater Dei se tinforma lil ġenituri biex ikomplu jagħmlu iktar testijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.